hija rieda t'Alla li tgħix fis-saħħa abbundanza ta' paċi, tama b'futur bla tbatija. Dawn huma ftit spjegazzjonijiet bażiċi kif tista' tiġi salvat minn kull tbatija minn fuq il-kelma tal-mulej. Meta l-ewwel bniedem Adam li kien dineb u mar kontra rieda t'Alla, l-irġiel wirtu d-dnubiet tiegħu u komplew jidhmu li baqa' għaddej sal-mewt. L-unika mod kif Alla rrikonċilja mal-bniedem kien il-kastik ta' dnubiet li jkun fuq. U għalhekk Alla bagħat lill-Ibnu Ġesu Kristu li twieled taħt il-forma ta' bniedem, imnistel mill-Ispirtu Santu permezz ta' Marija Verġni li jagħmel ġid fost il-bnedmin b'ħafna ġibijiet ta' fejqan ħelsien u qawmin mill-mewt u li jurina kif għandna ngħixu. Huwa bata fuq is-salib għalina, ħallas il-pjena ta' dnubietna b'demmu li miet u ġie midfun u wara t-tielet jum qam minn bejn l-imwiet u tella fis-sema b'ġismu u b'ruħu. U ħaj u ser jerġa' jiġi lura. Bis-sagrifiċċju tiegħu Ġesu Kristu irrikonċiljana mal-Alla li fdiena mix-xitan u ġustifikana li tagħna s-salvazzjoni tal-ħajja u l-ħajja ta' dejjem meħlusa minn kull tbatija ta' mart u li tagħna l-Ispirtu Santu biex jgħinna u jfarraġna u li jwassalna għall-ħajja ta' dejjem. L-aħbar tajba li Ġesu Kristu ġie u għamel ir-rieda t'Alla li ta' ħajtu għalina biex tassew ngħixu. U meta tiltaqa' ma' din il-ħajja, jekk temmen u tirċievi din il-grazzja tiegħu issir ibnu għall-eternità. Biex tiġi salvat mill-kastik ta' dnubietek mill-mewt u tbatija ersaq lejn Ġesu Kristu f'talb sinċir qasir u bil-fidi kellem lil mulej minn qalbek u jisma'k. Ġesu Kristu jistqar u naqbel ma' dak kollu li hemm miktub li midnub nidem u ċaħat id-dnubiet. Nemmen li inti ben Alla li metalina Alla qajmek mill-mewt. Nitolbok kun il-mulej tiegħi li tigwidani tmexxini tul ħajtu kollha u bis-saħħa u l-barka fuq il-familja tiegħi. Grazzi u glorja lilek mulej Ġesu Kristu. Jekk għamilt it-talb tiegħek minn qalbek u b'sinċerità inti se tirċievi don ta' salvazzjoni u l-ħajja ta' dejjem u l-Ispirtu Santu ser jidħol f'qalbek u jimlija bl-imħabba lejn Alla u li jgħinek u li jmexxik biex tħalli d-dnubiet il-qodma warajk u li b'dan il-mod tibda l-ħajja ġdida bit-talb lejn il-mulej, bil-qari tal-iskuttura mqazza, bil-Bibja immexxija u miktuba mill-Ispirtu Santu. Dan sejħa indirizzata lin-nies kollha fuq din l-art u kull bniedem irid jaċċetta kemm jista' jkun malajr. Għaliex skont it-tbassir ta' Ġesu Kristu li dalwaqt jiġi mis-sema biex jieħu l-poplu tiegħu kemm il-mejjed kif ukoll ħaj fidu ġo qalbu li jgħixu flimkien għal ħajja eterna f'ġisem safi u bla rabja li tkun espressa permezz ta' diversi tbatijiet li se risaltan fuq din l-art. Mela għamel din l-għażla kemm jista' jkun malajr u ħeġġu lil maħbubin kollha tagħkom ħalli tkunu flimkien għall-eternità u li fil-mewt qatt ma tifritkom. Grazzi u glorja lil mulej Alla.